Kien net news li żvela kif iċ-ċentru reġjonali tas-saħħa ċensu Mowran se jkun qed jiftaħ solar bis-servizzi li dan qed joffri jkunu biss ta' appuntamenti għall-MRI, gynecology u speech therapy. Anke l-Ministru nnifsu stqar ma' dan l-istazzjon illi l-ħabb reġjonali se jiftaħ ġimgħa. X'qed toffru llum mill-infetaħ? Ara l-istqarrija tagħna li qed niftħu ġimgħa ħajkun hemm servizzi dejjem. Ma ġimgħa jekk suppost ilu nfetaħ 3 snin kif qed tagħmel ġimgħa issa. Dejtek, Senjura. Lura fl-2017 il-Ministru ta' dak iż-żmien Chris Fearn kien ħabbar illi se jkun qed jitnieda proġett ta' 40 miljun euro fondi Ewropej, proġett li kellu jkun mifrux fuq 7 solari u li kien jinkludi ċentru tas-saħħa deskritt bħala tal-ogħla livell. Fiċ-ċentru reġjonali kien maħsub illi jingħataw 29 servizz fosthom għas-saħħa mentali. Iżda f'Settembru tal-2018 it-tender ġie irtirat minħabba nuqqasijiet fl-evalwazzjoni tal-proġett. F'April tal-2019 il-Ministru Chris Fearn kien mar fil-post sabiex juri li beda x-xogħol f'dan is-sit u ddikjara li dan il-proġett se jkun qed jinfetaħ fi żmien 3 snin u nofs, ċoe lejn l-aħħar tas-sena 2022. Tant illi f'Jannar tal-2022 Chris Fearn kien iddikjara li sal-aħħar tas-sena iċ-ċentru reġjonali kellu jilqa l-ewwel pazjenti tiegħu. Iżda dan il-proġett baqa' imweħħel. Chris Fearn irriżenja u ġew Etienne Abela inħatar Ministru minfloku fil-bidu tas-sena 2024. Fil-ġimgħat ta' qabel l-elezzjoni tal-MPs u l-Kunsilli Lokali, il-Ministru Abela flimkien mal-mexxej tiegħu Robert Abela kienu żaru ċ-ċentru u permezz tal-midja tiegħu prova jagħti l-impressjoni li dan il-ħabb kien lest u inawguraħ. Fir-realtà kellha tgħaddi sena sħiħa u xorta waħda ċ-ċentru ċensu Mowran għadu mhux qed jopera kif suppost.